Is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista sfortunatament fl-aħħar snin kienet tossika u llum inħossni relieved li tlaqt. Anke fiżikament u mentalment inħossni ħafna aħjar. Kien b'dan il-mod skjetu dirett li waqt il-programm Extra Sajf fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia wieġeb għall-mistoqsija dwar ir-reżenja tiegħu mill-Partit Nazzjonalista ftit ta' xhur ilu. Gallia li rriżenja fil-bidu tal-kampanja elettorali tal-elezzjoni ta' Marzu li għadda għaliex kien il-menza li nies qrib il-kap Bernard Grech kienu għamlulu ħajtum fern, fil-programm kellu kliem ibes għal-kap Bernard Grech. Konti li naħseb fuq ċirkostanzi fil-partit ma jinunix ukollu, ġifieri bdejt inħossni li l-mentalità li sfortunatament għadha tipprevali milli saħn expired u m'għandniex nofru u allura għamlu li iktar faċli l-partit biex nitla'. Fil-fatt tal-aktar minn darba Gallia uża l-kelma expired li ħarġet minn fomm il-kap Bernard Grech għal dawk id-deputati li ma telgħux fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Naħseb illi min jiddeċidi li jitlaq jew ma jitlax għax kien hemm min ma talax minn sħabi wkoll illi tgħidlu li int expired u jkun il-kap tal-partit tiegħek sess li qed expired, naħseb illi kieku qallu grazzi tas-servizz tiegħek. Gallia iddeskriva wkoll is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista qabel telaq bħala tossika. Sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista sfortunatament fl-aħħar snin kienet tossika. U llum nħossni relieved illi tlaqt. Anki fiżikament u mentalment inħossni ħafna aħjar illi tlaqt. Saħansitra sostna li wara riżenja tiegħu ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma kuntattjah. Dan minkejja li rappreżenta lill-istess partit għal aktar minn 30 sena fil-Parlament. Pereżempju, wara 30 sena deputat, għas telefonata, kelli l-ebda kuntatt bil-partit mill-elezzjoni la' flok tajlek expired, anke jekk ma temminix, għajdlu grazzi tas-servizz tiegħek u daqshekk. Mistoqsi mill-preżentatur tal-programm dwar il-bidliet li għandu jwettaq l-istess Partit Nazzjonalista, Mario Gallia beda billi refera għad-deċiżjoni tal-kap li fil-ġurnata li tħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni jiddikjara li se jerġa' jitfa' ismu għall-kariga ta' kap nazzjonalista. Bernard Grech kollu l-umiltà li mhux jiddikjara li ħireġ mal-ewwel, kellu dirt jerġa' jikkontesta, imma ma nagħmilix mal-ewwel għax bekk għata fl-opinjoni miżra tiegħi tawet li huwa expired li żmienu għadda li issa tajjeb parrimi għal ġol iskip, li qed nagħti parir mill-iskip jien. Għax minnu expired hemm tarmieħ fl-iskip. Naħseb illi għall-inqas kellu jiftaħ il-bibin toħrajn illi jikkontestaw. Meta inti tagħmel dikjarazzjoni bħal dik, naħseb illi tkun qed ixxekkel il-dawk illi forsi kienu qed jaħsbu biex jerġgħu joħorġu. Naħseb dak kien żball. Irrimarka wkoll li t-tibdiliet li saru taħt il-kap attwali kienu kosmetiċi. Naħseb it-tibdiliet li saru kosmetiċi u naħseb li għandu bżonn il-Partit Nazzjonalista x'in illum qiegħed barra li bis-serjetà l-għonet irid jara x'irid. Temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu jiġġedded bis-serjetà. Naħseb hemm bżonn li l-Partit Nazzjonalista jiġġedded bis-serjetà imma iktar minn hekk jagħmel tfittxija r-ruħ tiegħu.